Id-deputat Franco De Bono jitkellem dwar wieħed mill-kontestanti għal ħatra ta' Viċi Kap nazzjonalista, il-Ministru Tonio Fenech. Permezz ta' video fuq il-blog tiegħu, Franco De Bono qal li Tonio Fenech kien wieħed minn dawk illi waqqal il-pajjiżna fil-iħnet. Il-vera tkun bniedem ma tistrix, għax jekk hawn bniedem illi kasba il-politika f'Malta, illi vera permezz jew il-ħaqna l-qiegħ fil-politika f'Malta, u għasanna mux ta' mit-senilu medjevali, mux ta' mit-senilu, stat medjevali. Huwa propju Tonio Fenech. Franco De Bono fisser li Tonio Fenech pala pupazz tal-Ministru Austin Gatt. Jiena kont diġà prevedejt illi Austin Gatt biex iżomm iggranfat mal-poter fih dan il-partit. Kien se jimbotta lil Tonio Fenech għal kariga ta' Viċi Kap. Franco De Bono qal li kien ippreveda wkoll li l-budget se jintuża bħala ġugarell ta' Tonio Fenech bil-gvern jażel li xorta jippreżentah minkejja l-mozzjoni ta' sfiduċja fil-Ministru Austin Gatt. De Bono refera d-dikjarazzjoni tal-Ministru Fenech li kien ra lil Madonna tibki minħabba dħul tad-divorzju f'Malta u qal li din hija xhieda tan-nuqqas ta' rispett li għandu Tonio Fenech lejn il-poplu. Fil-video tiegħu Franco De Bono refera b'mod indirett għal Noel Borg Hedley, l-eks segretarju privat ta' Tonio Fenech, li fil-qorti ammetta li xaħħam brabta ma' xogħol tiegħu. Waqt li fil-ġimgħat li għaddew qal li Tonio Fenech għandu jirringrazzja lil xortieħ li ħadd ieħor refa l-pis li kellu jerfgħu, din id-darba Franco De Bono għalek. Tipprova timsaħsaqajk ma' xi ħadd bl-iskop illi inti minn għalik tiddistanzja ruħek minnu. Tajjeb, u ġieli għal-fassalib tijak, jew inkjella tapprofitta ruħek għax u li għal-fassalib tijak. Dak ukoll jibki mill-min tipprova s-salla, dak ukoll u l-min tipprova tuża, u l-min fuq daru tipprova tidher tal-qaddis. Dak ukoll jibki. Quddiem din is-sitwazzjoni Franco De Bono jgħid li Tonio Fenech lanqas messu għaddilu minn moħħu li jikkontesta għal din il-kariga. Tonio Fenech, li bir-rispett kollu, wara l-allegazzjonijiet gravi, seri u inaċċettabbli f'kull sistema politika, laqqas messu għaddilu bil-kurrituri ta' moħħu illi oħroġ għal Viċi Kap.